fil-laqat li kolli ma'kom fis-swieq, fit-toroq, kollha tesprimu miegħi ċertu tħassib dwar iċ-ċaqliq kontinwu tal-prezzijiet ta' prodotti essenzjali, jesprimu miegħek ukoll sens ta' tħassib illi kull meta jagħmlu x-xirja tagħhom ta' kull nhar ta' ġimgħa jew kultant żmien fis-supermarkets jgħidulek dir-realtà ta' prezzijiet tal-prodotti l-iktar essenzjali illi jitilgħu konsistentement. Dan kien kliem il-Prim Ministru Robert Abela meta l-ħadd filgħodu kien qed jindirizza attività politika illi saret fil-binja tal-Kunsill Lokali tal-Fgura, kliem li jikkontrasta ma' dak li kien ħabbar il-Gvern stess f'Ottubru li għadda li kien se jintaxxa żieda li tingħata għall-għoli tal-ħajja magħrufa bħala il-kola. Robert Abela kompla jgħid kif u l-Gvern tiegħu se jibqgħu imexxu politika tan-nies, politika illi sa issa tidher li se tkun biss mimlija wedit illi ma jitwetqux. Primarjament il-weda li tittaffa l-afsa tal-għoli tal-ħajja fejn ġimgħa wara ġimgħa l-Prim Ministru qed jibqa' jgħid illi fil-ġranet li ġejjin se jkun qiegħed jindirizza weda li issa ilha għaddejja għal numru ta' xhur. Fid-diskors tiegħu Abela nfexx f'attakk politiku fejn tenna illi l-Partit Nazzjonalista dejjem qal li quddiem iż-żidiet fil-prezzijiet ma jista' jsir xejn. Iżda kuntrarju ta' dak li qed jgħid Abela xhur ilu l-Partit Nazzjonalista ippreżenta numru ta' proposti konkreti kontra l-pjaga tal-għoli tal-ħajja. Fosthom li l-kola ma tkunx intaxxata, proposti li Robert Abela injora totalment anke minkejja l-appelli li sarulu minn unions u korpi kostitwiti. Tantu hekk illi l-MEA fi stqarrija maħruġa matul il-ġurnata ta' Sibt tennit illi ilha tappella lill-Gvern sabiex il-kola ma tiġix intaxxata minn qabel il-budget, appell li l-Gvern baqa' jwebbes rasu fuqu u għalhekk qiegħda tkompli biss tikber il-pjaga tal-għoli tal-ħajja. Fl-istess tqarrija l-MEA spjegat ukoll li l-Gvern ta' Robert Abela qiegħed jieħu 40 miljun euro minn fuq it-taxxa tal-kola, 40 miljun illi suppost qed jieħduhom il-ħaddiema u l-familji Maltin. Minkejja dan Robert Abela baqa' jsabbat saqajh fil-waqt li jinsista li hu sħabu jisimgħu l-karba tal-poplu Malti Wawċi, fatt illi tkompli turi kemm dan il-Gvern fl-aħħar mill-aħħar jagħmel dak li jaqbel lilu.